Il-fatti igidbu lill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa. Sostna l-Partit Nazzjonalista meta għal darb'oħra ikkonferma li waqt laqgħa li kellu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech mal-Kummissarju tal-Pulizija l-istess Gaffa qal għal aktar minn darba li l-Pulizija mi qed tagħmel l-ebda investigazzjoni li hija indipendenti mill-inkjesta li qed titmexxa mill-Maġistrat Gabriella Vella dwar l-iskandlu tal-isptarijiet. Il-laqgħa illi kien talab Bernard Grech kienet saret l-25 ta' Ottubru u dakinhar kif fisser il-Partit Nazzjonalista Gaffa kien ċar ħafna fi kliemu. Il-fatti juru li l-liġi ma żommx il-Kummissarju milli investiga speċjalment wara deċiżjoni ċara bħal dik li ħarġet mill-Qorti tal-Appell u li konfermati li kien hemm mhux biss frodi iżda anke kollużjoni ħadma bejn il-Gvern u Vitals. Esperti legali qed jibqgħu jinsistu li f'każi ta' natura kriminali hija prassi illi il-Pulizija twettaq investigazzjoni indipendenti u separata minn inkjesta maġisterjali. Fil-fatt, kemm il-darba l-Pulizija jlestu jtemmu l-investigazzjonijiet tagħhom li jwasslu għall-arrest ta' persuni, il-Kummissarju tal-Pulizija ġeneralment jinforma lil maġistrat inkwerenti b'dak li jkun qiegħed iseħħ. Madankollu, f'dan il-każ partikolari, ċew brabta ma' l-esplarijiet ta' Karen Grech sal-luqgħa u dak ġenerali ta' Għawdex, Angelo Gaffa għażel illi jibqa' gallerija u jistenna l-eżitu tal-Maġistrat Gabriella Vella minkejja illi il-Pulizija għandha id-dmir illi tinvestiga min jedda. It-tlieta waqt ċida ġuramentata fil-qorti Angelo Gaffa saħaq illi il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech prova jpoġġi kliem fħalqu u li kienu l-Pulizija nfushom illi taw ma' 36 isem ta' suspettati lill-Maġistrat. Gaffa sostna li huwa insista li l-Pulizija kienu qed jinvestigaw taħt l-inkjesta maġisterjali. Dan minkejja li l-Pulizija tista' twettaq investigazzjoni separata u indipendenti. Il-Partit Nazzjonalista min-naħa tiegħu sostna li l-Kummissarju tal-Pulizija għandu joqgħod attent xi jgħid ta' ġurament filwaqt li nnota li l-pajjiż m'għandux bżonn messaġġier iżda Kummissarju tal-Pulizija li jinvestiga, jarresta u jtella l-qorti lil dawk illi frodaw aktar minn 400 miljun euro.